Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fil-Palazz tal-Inkwiżitur għaddejja l-wirja Hats Off, Hats at the Turn of the 20th Century li fija qed jintwerew kpipel differenti li jirriflettu l-kultura tas-seklu ieħor. Fuq in-naħa l-oħra tal-port il-kbir fi spazju kreattiv għaddejja l-wirja Misophonia, proġett ispirat mill-misofonija, kundizzjoni karatterizzata minn reazzjonijiet emozjonali intensi lejn ħsejjes speċifiċi ta' kuljum. Ftit pass il-bogħod fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija għaddejja l-wirja solo ta' Anthony Catania intitolata Antler Cry. Waqt Santa Steam Factory ġewwa l-Esplora, il-maġija tal-miliet qed tingħaqad max-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija, l-arti u l-matematika, b'workshops u attivitajiet għall-familja kollha.